Il-Ministru għall-Internu Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia ħabbar li bdiet titfassal strateġija għall korp tal-Pulizija. F'sezzjoni li trattat li pjanar u twettiq ta' miżuri f'dan il-Ministeru, il-Ministru Farrugia qal li matul il-jum tal-Ħadd rabajneħ il-koordinament bejn il-ħaddiema tal-forzi tal-ordni biex jipproteġu lil poplu jisalvaw il-ħajjiet. Fl-aħħar xhur saret ħidma sieħa biex id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, il-Forzi Armati ta' Malta, il-Korp tal-Pulizija kif ukoll il-Faċilità Korrettiva ta' Kordin jaħdmu aktar qrib xulxin biex flimkien jaffaċċjaw sitwazzjonijiet bħal dawk li kellna bil-Malten fit-tmiem il-ġimgħa. Il-Ministru Farrugia qal li l-ħidma koordinata bejn id-dipartimenti għenet biex jipprevenu inċidenti li seta' jkellhom konsegwenzi gravi. Dwar id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, il-Ministru qal li l-Gvern għaddej bi pjan mifrux fuq medda ta' 7 snin fejn l-istazzjonijiet kollha ser jerġgħu jimbnew biex jilqgħu għat-terremoti. Dan biex id-Dipartiment iwieġeb għas-sejħiet ta' emerġenza f'każ ta' terremot u għażiet jgħid li qed jitfassal avviż legali biex il-binjiet f'Malta jibnew b'mod aktar sigur u jilqgħu għal każi ta' emerġenza. Is-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajar qal wieħed mill-aktar key performance indicators importanti fil-Gvern tinsab dal-Ministeru li permezz tiegħu jridu jitfasslu protokolli għal kull każ ta' emerġenza li jinqala. Fil-fatt qal li għaddej investiment qawwi biex il-forzi tal-emerġenza jitħejjew għal kull eventwalità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.